F'Pembroke, Joseph Muscat fakkar kif bħal dan iż-żmien sena il-Prim Ministru Lawrence Gonzi beda jiffaċċja sensiela ta' avvenimenti li wrew biċ-ċar li kien tilef l-appoġġ tal-maġġoranza fil-Parlament. Il-mozzjoni ta' trasport pubbliku u l-mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern li għaddew biss bil-vot tal-Speaker. Tilef Ministru, tilef rappreżentant tal-Unjoni Ewropea u spiċċa bi gvern ta' koalizzjoni wara li b'mod formali tilef il-maġġoranza parlamentari. Issa li reġa' fetaħ il-Parlament, din il-kriżi hija preżenti aktar minn qatt qabel. U l-kriżi hija preżenti aktar minn qatt qabel. Mhix kriżi li ġejja jew hija mbuttata min-naħa tal-Partit Laburista. Aħna qegħdin naġixxu l-iktar mod responsabbli. Qegħdin nagħmlu dak li huwa fid-dmir tagħna illi nagħmlu. Il-kriżi ġejja minn ġoħdan Gonzi PN u l-kawża tagħha huwa l-istil ta' tmexxija ta' Lawrence Gonzi nnifsu. U l-istil ta' tmexxija ta' din il-klikka illi ħakmet f'idejha il-Partit Nazzjonalista. Lawrence Gonzi qed jagħlaq għajnejh għall-faqar li reġa' refa' rasu u għall-qatt li fawwissu żdied b'5.5%, waħda mill-akbar żidiet fl-aħħar snin. Minflok, għandna Prim Ministru llum il-ġurnata li l-ewwel item fuq l-aġenda tiegħu hija kif ħajibqa' iggranfat mas-siġġu tal-poter. Joseph Muscat qal li f'ċirkostanzi fejn fil-Parlament hemm maġġoranza li trid li jsiru ċertu diskussjonijiet, il-Partit Laburista se jkun qed jagħmel id-dover tiegħu. Il-Partit Laburista se jibqa' jaħdem b'serenità, b'ottimiżmu u b'tim wieħed maqut. U jekk hemm min irid illi jibqa' naqroħra granfat mas-siġġu tal-poter, irid jibqa' jagħti għajnejh għar-realtà. Ngħidulu you can run but you cannot hide. U aħna qegħdin hawnhekk lill-poplu ngħidulu lesti li nservuk, lesti li nagħtuk 5 snin ta' serħan il-moħħ, ta' tranquillità u ta' ċertezza futur li għaqadna. Nirringrazzjakom.